Ġifieri 1,668,000. Wow! 60 sija maratona b'risq Puttinu Cares illi ntemmet b'suċċess. Fil-15 il-maratona ta' Puttinu inġabru kważi 1,700,000 euro. Flus illi se jmorru b'mod partikolari għal proġett il-ġdid li se jsir f'Londra biex dawk li jkunu qed jirċievu kura ikunu aktar viċin iċ-ċentru tal-kapitali Ingliża. Puttinu, rasta dawn ħanin, Puttinu, tama għaskeknin, xida ħajja għal min iħobb ta' veru. Madwar 90 pazjent fix-xahar iħallu Malta biex imorru Renju Unit għal trattament u l-ħtieġa li jinbnew aktar appartamenti tinħas ħafna. L-etajiet tal-pazjenti varjaw minn trabi ta' twelid sa' anzjani ta' 89 sena. Individwi ta' kull età jistgħu jkunu fil-bżonn ta' dawn l-appartamenti fl-istess ħin. Fost id-diversi attivitajiet li saru din il-maratona ratmijiet ta' timijiet jisfidaw lil xulxin fil-lobit tal-futbol fil-Marsa Sports Ground u l-ħadd rat lil membri parlamentari jikkompetu kontra xulxin. Attrazzjoni oħra kienet il-preżenza tal-plejer Brażiljan ta' fama internazzjonali Roberto Carlos fejn tfal u adulti kellhom l-opportunità li jilagħbu l-futbol mal-ex stilla ta' Inter u Real Madrid.